Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Fil-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela kellu laqa ma' 9 membri żgħażagħ tal-Youth Advisory Forum fejn qal il-kontribut tagħhom f'din il-pjattaforma jista' jwassal għal riżultati aħjar għal pajjiżna. Dr. Abela qal dan f'kummenti introduttorji matul laqa tal-Youth Advisory Forum li l-membri tiegħu intażlu wara sejħa pubblika. 8 membri intażlu wara proċess ta' għażla waqt li ir-rappreżentanta tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-KNZ ġiet nominata mill-Kunsill stess. B'hekk id-9 membri ta' dan l-ewwel Youth Advisory Forum se jkunu qed iservu għal total ta' 18-il xahar bilan li jagħtu l-idejat tagħhom dwar temi ta' importanza nazzjonali u mhux biss dak li jolqot liż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li pajjiżna u l-post li fih jistgħu jintlaħqu l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Saħaq li din il-pjattaforma ġdida hija propju lodda li se tkun qed tara li dan verament jitwettaq. Dr. Abela tenna li l-aspirazzjonijiet huma komuni fejn iż-żgħażagħ iridu li jkollhom impjiegi tajbin li jgħixu f'pajjiż sabiħ u nadif dan filwaqt li jkun sigur u anke jkollu ambjent sabiħ. Qal ukoll li żgħażagħ iridu pajjiż fil-paċi mal-pajjiżi ġirien tiegħu u fir-reġjun ta' madwarna u madwar il-kumplament tad-dinja. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll dwar ħidmet il-Gvern f'din is-sena l-ġdida u ta' elenku ta' proġetti u inizjattivi li tlestow u li diġà qed igawdi minnhom il-poplu. Hawnhekk irrefera għall-investiment fl-iskola primarja tan-Nadur, is-sejħa li ħarġet għal xogħol ta' modernizzar fuq substation tal-elettriku ħdejn l-Istar Mater Dei u substations oħra għat-tisjieħ tad-distribuzzjoni tad-dawl. Il-Prim Ministru semma wkoll kif bdew jitqasmu iż-żidiet fil-pensjonijiet u żieda fil-Carers Grant għal dawk l-anzjani li jkollhom kerer magħhom id-dar. Fil-qasam ambjentali, il-Prim Ministru Robert Abela irrefera għall-aqwa riżultati li qatt akkwistat il-wejser fir-riċiklaġġ fejn il-pajjiż kellu tnaqqis sostanzjali fl-iskart mhux isseparat fil-Borża Sewda u żieda fenomenali fl-iskart organiku isseparat. Dan filwaqt li f'dik li hija immigrazzjoni irregolari, is-sena l-oħra Malta irrilokat u rritornat immigranti irregolari aktar minn kemm kien hemm wasliet matul is-sena li għaddiet. Il-laqa komplet b'diskussjoni mal-membri tal-forum dwar temi li resqu l-qudiem huma nfushom.